Il-konferenza Sigma ila 10 snin titella f'Malta u skont il-kofundatur tagħha Eman Pulis, il-konferenza ta' din is-sena ħallit aktar minn 100 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Inħallu fuq minn 100 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Ġifieri dawn huma 100 miljun euro li minnhom il-gvern ħajjiġbor ħafna taxxa. Dik it-taxxa ħajgawdi minnha kulħadd, mhux il-ftit. Sigma hija pjattaforma dinija li fl-Ewropa tittella darbtejn fis-sena. Is-Sur Pulis ħabbar l-avvenimenti tas-sena d-dieħla se jittellaw f'Milan u f'Malta. Qal li dik f'Malta se titella f'Settembru biex waqt li tindirizza l-isfida ta' traffiku tat-temp tkompli tikber u żżid il-parteċipazzjoni dinjija. Żied jispjega li dan l-avveniment mexa għal Malta Maritime Hub fil-Marsa għal fatt li huwa l-uniku sit f'Malta li jista' jilqa' dan l-avveniment. Peress li ma nistgħux nikbru ġewwa, l-unika soluzzjoni għalija hija li nikbru barra. Ġifieri jiena jekk nuża l-outdoor area tal-MMH ħankun nista' nibqa' nilqa' domanda tad-delegati tal-esibituri biex il-fiera tibqa' tikber. L-impatt tal-konferenza jmur lil mill-kontribuzzjoni diretta tal-flus fl-ekonomija. Is-Sur Pulis spjega li hemm qatt ta' kumpaniji lokali li se jkollhom aktar xogħol u opportunitajiet ta' tkabbir grazzi għaż-żieda fil-konsistenza tal-fiera. Dan ifisser ukoll il-numru kbir ta' kumpaniji li jagħmlu carpentry, electrical, boot building, dawn il-kumpaniji li naf minnhom ġewwa Malta hemm xi 40 kumpanija li tuna dan is-servizz ħajjirdupjalhom ix-xogħol. Ġifieri fejn qabel kellhom biss il-fiera ta' Novembru u kellhom 3 xhur mimlijin xogħol, illum il-ġurnata ħajkollhom fl-2025 ħajkollhom 6 xhur. U għazit jgħid li grazzi għal dan l-avveniment u għal ġurisdizzjoni Maltija qed jinħolqu mijiet ta' impjiegi ta' kwalità. Għandek delegati ġejjin minn mad-dinja kollha, kif dawn missu ma' Malta uħud minnhom għall-ewwel darba u saru jafu kemm il-Gaming Malta, kemm l-MGA għad għandha saħħa f'dan is-settur, mhix l-ewwel darba li jkollok kumpanniji li jiddeċiedu wara li jattendu Sigma illi hemm bżonn li jiftħu uffiċċju ġewwa Malta. Ġifieri dan ifisser ukoll numru kbir ta' jobs illi jkunu qed jitwildu kull sena wara li ssir Sigma. Dwar l-ilmenti tal-pubbliku dwar iż-żieda fit-traffiku Sur Pulis irrikonoxxa l-inkonvenjent u sostna li kien għalhekk ukoll li Sigma tmexxiet għal Settembru. Però jiena Malti, Sigma twildet ġewwa Malta, ġifieri l-interess tagħna li nżommuha Malta minkejja l-ostakli kollha li jiġu ma' pajjiż daqstant żgħir huma b'saħħithom. Ġifieri x-xewqa tiegħi li l-fiera tibqa' Malta, tikber Malta u jgawdi minnha kulħadd. U għatem jittama li Sigma timxi għal livelli jmiss fejn isservi wkoll ta' pjattaforma ċentru ta' soluzzjonijiet fejn il-plejers li jkollhom il-kwistjonijiet mal-kumpaniji tal-gaming ifittxu soluzzjonijiet permezz tagħha.